Jim Need proġett pilota marbut ma' riċerka sabiex iġu studjati l-effetti mentali u fiżiċi tal-attività fiżika fl-istudenti li ma' proġett pilota jissejjaħ Fun Fit 5. Din l-inizjattiva hija marbuta ma' wegħda elettorali tal-Partit Laburista li se tara li ħin li studenti jagħmlu f'attivitajiet fiżiċi iżdied, tant li pajjiżna jimxi lejn mudell fejn tfal ikollhom sessjoni ta' attività fiżika kuljum. Dan il-proġett huwa riżultat ta' riċerka oħra u permess tiegħu intażlu numru ta' skejjel fejn tul din is-sena skolastika se tkun qed issir sessjoni ta' attività fiżika kuljum. Wara s-sena skolastika se tkun qed tinġabar u tiġi analizzata l-informazzjoni marbuta mal-impatt ta' din l-attività fuq l-istudenti. L-għana ħari ta' dan l-istudju huwa sabiex l-istudenti tar-raba' sena fl-iskejjel primarji ikollhom sessjoni ta' attività fiżika kuljum. Il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Sport iż-żgħażagħ u r-Riċerka Clifton Grima qal li huwa sodisfatt li l-imsieħba soċjali marbutin ma' din ir-riċerka għandhom interess fl-edukazzjoni u s-saħħa fiżika ta' tfal u għażlu li jikkollaboraw flimkien għal-ġid tagħhom. Stqarr li din l-inizjattiva sservi ta' ġita l-istess studenti f'kull qasam tal-ħajja edukattiva tagħhom. L-għan wara dan kollu huwa propju li jkun evidenza illi turi l-benefiċċji importanti illi l-istudenti jieħdu mhux biss mill-aspett fiżiku immanka mill-aspett sħiħ fl-iżvilupp sħiħ tal-istudenti tagħna waqt il-perkors edukattiv tagħhom. Ma' One News ir-riċerkatura Dr. Melanie Darmanis qarret kif l-istudju se jkun ibbażat fuq tliet pilastri li huma l-qasam fiżiku, akkademiku u l-benessere tal-istudenti involuti. Spiegat kif ir-riżultati wkoll se jkunu mqasmin sabiex tingħata stampa ċara tal-effetti tal-eżerċizzju. Ħajkollna riżultati preżentati f'numri u figuri u kwalitattivi allura ħankunu qed nisimgħu l-vuċijiet tal-stakeholders kollha. Jiġifieri tal-ġenituri, il-coaches infushom, membri tal-SLT, LSCs u fl-aħħar u ċertament mhux l-inqas it-tfal stess. Intant iċ-chairman tal-Fondazzjoni Nħobb il-Futbol, Gerrit Ciberras, irrimarka kif bħala persuna passat sportiv huwa jafsew dwar l-effetti pożittivi li jiġu meta wieħed jiċċaqlaq, għalhekk huwa rrimarka dwar l-importanza li l-ġenituri wkoll irawmu l-imħabba f'uliedhom lejn l-isport. Dan huwa naħseb l-għan prinċipali ta' kollox li noħolqu din awareness li t-tfal tagħna. U iktar naħseb iktar importanti li l-ġenituri tagħhom, kemm hu importanti li toħroġ barra u tieħu pjaċir u tiċċaqlaq u tagħmel movimenti għax you feel good and you feel better.